It-tfal u adoloxxenti ta' bejn il-ħames snin u s-sittax-il sena huma mistiedna jpinġu dwar x'tfisser għalihom il-kwalità tal-ħajja. Dan bħala parti minn kompetizzjoni li nieda l-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja li għandha lan li tqajjem kuxjenza sa mit-tfulija dwar kif huwa qed jista' jgħix kwalità ta' ħajja tajba. Iċ-Chairperson tal-Kumitat tal-Għażla, Bonnici, saħaq li permezz ta' din il-kompetizzjoni min jieħu sehem se jiena ta' ċ-ċans jesprimi bit-tpinġija dak li jħoss li huwa ta' kwalità fil-ħajja tiegħu. Dak il qabel konna noħduh for granted illum il-ġurnata il-kwalità tal-ħajja tagħna nistgħu ngħidu li qegħdin nimmissjawha daqsxejn mhux ħażin sewwa. U għal daqstant lan ta' din il-kompetizzjoni huwa li nħarsu lejn kull wieħed waħda mill-parteċipanti. Li nħarsu lejn kull wieħed waħda mit-tfal u żgħażagħ ħulit is-soċjetà Maltija sabiex jagħtuna l-feedback tagħhom, jagħtuna kif jaħsbu huma dwar il-kwalità tal-ħajja. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Ġulja Farrugia Portelli, qalet li l-lenti tat-tfal u l-adoloxxenti hija importanti fi proċessan tat-teħid tad-deċiżjonijiet u l-vuċi tagħhom hija importanti daqs tal-adulti. U mod ieħor ta' kif aħna nkunu qegħdin rib taż-żgħażagħ tagħna tat-tfal tagħna u naraw x'inhu huma dawk l-affarijiet li jaspirawhom fuq dan is-suġġett. It-tpinġijiet għandhom jintbagħtu bil-posta jew bl-idejn f'89 Palazzo Francesco, triq Serugo Mifsud, Għaliha, sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' wissu. Ir-rebieħa jitħabru fit-30 ta' Settembru u kull min jieħu sehem se jingħata ċertifikat ta' parteċipazzjoni.